Skont rapport ippubblikat mill-Gazzetta t-Torċa ħareġ kif il-konsumaturi Ewropej qed jaffaċċjaw żieda bla preċedent fil-prezzijiet tal-fuel hekk kif it-tensjonijiet ġeopolitiċi komplew ħallu impatt dirett fuq is-suq tal-enerġija. Statistika tal-Kummissjoni Ewropea wriet li fit-tieni ġimgħa tal-kunflitt il-prezz medju tad-diesel madwar iż-żona euro resaq viċin iż-2 euro il-litru. B'diversi pajjiżi diġà qabżu dan il-livell. Fost l-aktar mill-quta hemm l-Olanda fejn il-prezz tela għal 2 euro u 26 ċenteżmu il-litru, żieda ta' kważi 40 ċenteżmu fi żmien qasir. Fil-Ġermanja l-prezz laħaq ta' 2 euro u 16 ċenteżmu, bżieda ta' 33 ċenteżmu. Żidiet sinifikanti ġew irreġistrati wkoll fid-Danimarka u l-Iżvezja fejn il-prezzijiet telgħu b'41 ċenteżmu filwaqt li fi Spanja żdiedu b'40 ċenteżmu. Fl-Italja il-prezz tad-diesel ukoll qabeż iż-2 euro il-litru u indikazzjonijiet juru li qed ikompli jiżdied. F'kuntrast Malta baqgħet iżżomm stabbiltà fil-prezzijiet. Bid-diesel jibqa' l-orħos fl-Unjoni Ewropea. Id-differenza tilħaq sa 82 ċenteżmu għal kull litru meta mqabbel mal-Italja. Fir-rigward tal-petrol Malta għandha t-tieni l-orħos prezz fl-Ewropa, b'distak ta' madwar 50 ċenteżmu mill-medja Ewropea. Intant il-prezz tal-petrol qabeż iż-2 euro il-litru fl-Olanda, il-Ġermanja u d-Danimarka. L-akbar żidiet ġew irreġistrati fid-Danimarka u fl-Awstrija, bżieda ta' 23 ċenteżmu fil-perjodu ta' ġimagħtejn. Minkejja l-pressjonijiet internazzjonali Malta tibqa' l-uniku pajjiż fejn il-prezzijiet ma żdiedux wara li l-Gvern ta' garanzija li juża fond ta' 250 miljun euro biex jassorbi iż-żidiet u jipproteġġi lill-familji u n-negozji. Fl-istess kuntest it-Torċa għamlet ukoll riflessjoni fuq il-passat fejn ġie mfakkar li bejn l-2008 u l-2012 taħt amministrazzjoni preċedenti il-prezzijiet tal-fuel f'Malta kienu żdiedu aktar minn barra bilan li jiġu indirizzati sfidi finanzjarji interni.